Nilqakom għal programm ieħor ta' Malti Kulturali. Illum jiena sera ser nippreżentalkom programm speċjali. U speċjali għaliex illum se nkunu qegħdin nitkellmu fuq annimal partikolari li nsibu għaw Malta. Però dan l-annimal huwa xejn ħlief il-qanfut. Però qabel ma nidħol fid-dettall nixtieq nilqa' magħna il-mistiedna speċjali tal-lum, nilqawk magħna Angelik. Grazzi tal-istedina. Tal-inqat magħna. L-ewwel mistoqsija tiegħi għalik hija rigward l-ispeċi differenti ta' qniefet li jinsibu madwar id-dinja u forsi tista' semmilna xi wħud minnhom u għalfejn hawn Malta hawn speċi wieħed biss. Mela, madwar id-dinja issib li nafu bihom 17 speċi ta' qniefet. Fejn tidħol l-Ewropa l-iktar li ħassib huwa dak li jgħidulu l-Erinaceus Europeus, il-qanfut tal-Ewropa. Però mbagħad hemm ċertu pajjiżi, speċjalment fil-periferija mar-Russja ma' dawk in-naħat illi mbagħad għandhom anka preżenza ta' qniefet oħrajn. Ċipru pereżempju għandhom qanfut partikolari widnejh vera twal. Vera qisu fenek daqs kemm għandu widnejh twal. Imma mbagħad bħala sajż huwa vera żgħir illi għalina kikun isuh bħala baby. Ġifri l-ispeċi differenti ħassibhom adattati anke l-ambjent differenti. Kurzita partikolari l-Amerika m'għandhomx qniefet. Ġifri kontinent sħiħ m'hemmx qniefet li huma endemiċi tal-lokal, issib imbagħad importati minn barra mill-kontinent. Aħna f'Malta m'għandniex l-ispeċi Ewropea, m'għandna l-ispeċi Afrikana. Ovvjament aħna għamilna żmien illi konna maqudin mal-Afrika qabel ma tela l-livell tal-ilma baħar. U għalhekk aħna għandna anke preżenza ta' ċertu annimali minn Nord Afrika li ma ssibhomx imbagħad fl-Ewropa. Bħal huwa l-qanfut li għandna Malta u anke hemm speċi ta' serb li fl-Ewropa ħassibu f'Malta biss. U kif il-klima ta' Malta taffettwa l-imġiba tal-qanfut? Differenza ta' ħafna pajjiżi oħrajn, speċjalment ma' pajjiżi oħrajn Ewropej, illi huma mdorrin illi fix-xitwa il-qniefet jidħlu f'hibernation. Il-qniefet f'Malta minħabba l-klima tagħna ma jitlux hibernation, anzi ikomplu għaddejjin jirriproduċu u jkollna l-babies kważi kull xahar tas-sena, anke meta jitlu għandna babies li jkunu instabu hoglets waħedhom mingħajr l-omm magħhom. Kull xahar ikollna xi ħaġa dieħla. Ġifieri m'hemmx xahar partikolari li tgħid issib li żjed fih. Ifhem fis-sajf ħassib iżjed, però kull xahar ikollna hoglets, m'hemmx differenza bejn xahar u ieħor. U x'irwol għandu l-qanfut fl-ekosistema Maltija? Mela, il-qanfut aħna nsejħulu il-nickname il-laqam tiegħu huwa il-Natural Pest Control. So fejn tidħol l-agrikoltura, il-qniefet jieklu il-bebbux, jieklu l-buwarwien, jieklu ċertu beetles u insetti oħrajn illi jagħmlu ħsara mill-ħxejjex u l-frott li jkunu qed jitkabru, jiġifieri għall-bidwi il-qanfut huwa ta' benefiċċju kbir. Mhux qed ngħidlek illi ma jagħmlux naqra żgħira ħsara wkoll għax pereżempju mbagħad il-qniefet iħobbu ħafna affarijiet ħelwin. So fejn ħajsibu naqra frawli ħajmorru, jieklu naqra minnu u jduquh. Però il-vantaġġ li jkollok il-qniefet fl-għeliq tiegħek huwa ħafna ikbar mill-iżvantaġġ li jkunu hemmhekk. Ġifieri l-frott kif nistgħu ngħidu frott li jieklu pereżempju? L-iktar li jħobbu il-bajtar tax-xewk. Imutu għalih. Literalment, ġifieri jiklulek ġewwa u jħallulek ġas il-qoxra bix-xewk barra. Però ħobbu ħafna affarijiet ħelwin, ġifieri anke għeneb, jekk taqa' xi jemba ma nart ħajkluha, il-frawli jħobbuh jekk taqalek xi ħawħa ma nart mhux ħajdula le. Però fejn ħajitlu mbagħad preferenzi ħajmorru iktar preferenzjalment mbagħad tal-bebbux, buwarwien u affarijiet hekk. Okay. U min huma l-predaturi tal-qanfut? F'Malta as-such predaturi naturali m'hemmx. Barra minn Malta għandek il-volpi, il-foxes illi ġieli jattakkawhom naqra jew biex jilagħbu jew għax biex jattakkawhom. F'Malta predaturi naturali m'hemmx, però ġieli jkollna qniefet illi jidħlu għandna bħala Wildlife Rescue Team minħabba li jkunu nqabdu bil-klib, jkunu nqabduhom so jitlu bil-dog bites, jew inkella jkunu eżżewhom xi naqra, allura jkollok dik in-naqra anke ħsara interna li tittara kif tirranġa. Dak l-iktar li jkollna bħala fejn tidħol ħsara minħabba annimali oħrajn. U jkunu li żjed fil-periklu ħabba karozzi u hekk. Dawk l-iktar li huma fil-periklu bħala speċi huwa minħabba li aħna qegħdin nifragmentaw
l-abitat tagħhom. Fej qabel inti ma kellek eliqi u ma kellekx toroq, jew inti flok triq kellek iktar country lane bit-tafal bil-ħamrija bil-ġebel. Issa dik qegħdin aħna nagħmlu it-tarmak jew is-siment. So fej qabel anke jekk ħajgħaddi xi ħadd bil-karozza ħajgħaddi vera bil-mod, issa tjgħaddu b'ċertu veloċità. Allura jekk inti għandek anfut qiegħed hemm f'nofs it-triq huma jekk jaraw karozza ġejja mhumiex ħajtilqu jiġru, kif jaraw id-dawl huma jiġu qishom statwa. Allura f'dak il-każ jekk inti għaddej veloċità li mhux ħatinduna Ma bih. jistgħux jirreaġixxu. Ekku. U l-iżvilupp u l-istorbju f'Malta kif qed ngħidu, qed jaffettwa l-anfut u l-abitat tiegħu? Qed jaffettwa żgur għal fatt li fejn pereżempju inti bnejt jew żviluppajt area illi kienet area ħadra, whether kienet ċalqa, kienet parti minn wiet, whatever, inti hemmhekk qed tkisser dejjem il-habitat tal-qniefet. U dejjem qed iċċekknu u jekk inti ma tagħmilx dawk li aħna ngħidulhom environmental bridges fejn il-qniefet jistgħu jimxu minn żona għall-oħra, allura inti qed tissegreghom dejjem f'pockets iżgħar. Issa meta inti ħadd tissegrega annimali f'pockets żgħar, ħajkollok problema ta' competition għall-ikel f'dik il-żona żgħira. Ħajkollok problema ta' inbreeding u bat ovvjament jekk ħajkun hemm problemi ġenetiċi bl-inbreeding daw ħajġu amplifikati. Qabel ma nkomplu nixtieq ngħaddi għal feature qasir li għandna preparat għalikom. Naraw flimkien. Xumimu il-Anfut, karattru maħbub li huwa magħruf mill-ġenerazzjonijiet ta' 80 u design mal-indafa tal-ambjent. Min cartoons sa stickers, l-influenza tiegħu laqgħet in-nies mod li inspirat ġenerazzjoni sieħa biex tipproteġi u tirrispetta lin-natura l-ambjent. Bl-għajnuna ta' Xumimu, in-nies ġew konxi ta' xi problemi li qed jolqu billi jarmu ż-żibel tagħhom barra. Fl-2023, Xumimu reġa' tfaċċa mal-kumpanija ta' Clean Malta, blan li kompli li reklama l-indafa b'mod moderni. Pala reklamar, ivvintaw l-idea biex ipoġġu kaxxa kbira, trasparenti mimlija żibel u din postijiet turistiċi bħal il-Belt Valletta. Il-messaġġ tiegħu ma jistax jagħmlu aktar ċar li jekk naħdmu flimkien nistgħu nibnu futur nadif għalina u dawk li ġejjin. Bl-għajnuna ta' Xumimu diġà qed isiru ħafna azzjonijiet. Proġetti tal-indafa qed jiżdiedu fil-baħar u fl-art. U n-nies qed joqogħdu aktar attenti ħalli jżommu nadif flimkien. Lura magħna fl-istudju u l-ewwel konna nitkellmu daqsxejn kif qegħdin fil-periklu xi kultant il-qniefet. Imma x'inhi l-kawża prinċipali għan-nuqqas tal-qanfut f'Malta? Il-kawża prinċipali kienet bdiet il-problema kienet fis-snin 80 u 90, meta beda ħafna iktar l-iżvilupp f'Malta. Hemmhekk peress li kien hemm anke aktar żvilupp ta' toroq fejn ma kienx hemm toroq qabel, kien hemm dak in-nuqqas minħabba li jittajru bil-karozzi. Però minn meta mbagħad bdiet il-protezzjoni tal-qanfut illi jekk inti ma tistax iżommu bħala pet, ma tistax taħqru apposta jekk huwa għandu bżonn lajnuna mela hemmhekk imbagħad għandek istituzzjonijiet fejn jistgħu jituh lajnuna, hemmhekk bil-mod il-mod qed nerġgħu nippruvaw inżidu il-popolazzjoni u nżommuha stabbli kemm jista' jkun jew nżiduha. Però l-iżvilupp dak huwa l-iktar li qed jaffettwa. U hemm xi diffikultajiet li jaffettwaw ir-riċerka fuq il-qanfut Malti? Peress li huwa speċi protetta, dak li jkun ma jistax jaqbad u jgħid jiena rrid nagħmel din ir-riċerka u jaqbad u jibdija. Irid ikollok permessi mingħand l-Awtorità tar-Riżorsi u l-Ambjent mingħand l-ERA. U wkoll huma peress li annimali notturni. U kif iħossu preżenza viċin tagħhom jieqfu jiċċaqalqu jistaħbew, għandek dik id-diffikultà wkoll biex inti ssib l-annimal biex anke jekk ikollok il-permess biex tagħmel l-istudju u l-affarijiet kollha lesti trid issib l-annimal. Illi mhuwiex dejjem faċli, fil-fatt ħafna nies jgħidulek jiena qatt ma nara qniefet. Huwa diffiċli, mhux impossibbli. Però Ġifieri huma l-iktar li qogħdu fl-għeliq imma ġifieri.
Bħalissa l-insanajlek huwa li qed jadattaw u qed issibhom anke f'żoni urbani, speċjalment fejn inti għandek żoni fejn jitimgħu l-qtatis. L-nifet mhumiex annimal stupidu u jekk hu ħajsib li kellest, ħajmur li kellest flok ħajmur joqgħod jikkaċċaw. U ġeneralment min jitima l-qtatis kważi kulħadd jgħidlek jiena dejjem għandi xi qanfut jew tnejn jiġu jiklu mal-qtatis tiegħi. U jekk ħajkun hemm il-qanfut, ħajkun l-ewwel il-qanfut għax imbagħad huma naqra bullies. Jiklu huma u mbagħad kif ilestu l-qtatis għandhom il-permess imorru jkomplu jiklu huma. Però din jiġu urbanizzati ħafna qed jadattaw. Il-problema hi illi peress li qegħdin jiġu urbanizzati mbagħad qed jiġu esposti iktar għal toroq fejn hemm ħafna iktar traffiku ta' karozzi għaddej. Allura għandek minnaħa hija tajba għax qed isibu mbagħad anke li kelli qed jiġi supplixxi tal-qtates, però fl-istess ħin qed ikunu iktar esposti għal periklu tal-karozzi. Ħarġ artiklu fil-pjattaforma ta' Facebook u jissemma kif fl-2024 issalvaw aktar minn 500 qanfut. Kif tista' tgħin fil-medja soċjali din il-ħaġa? Aħna bil-medja soċjali nagħmlu anke ħafna posts ta' awareness ħalli inti tagħti dik l-edukazzjoni anke lin-nies. Meta qanfut għandu bżonn għajnuna, meta qanfut huwa orrajt ħalli ħaddej għal rieħu. Minn meta bdejna nagħmlu daw il-post ta' edukazzjoni rajna li l-ammont ta' telefonati li nirċievu fuq l-emergency line minn sena l-oħra qiegħed jiżdied. L-arfin qiegħed hemm in-nies li jagħtu każ qed jiżdiedu wkoll u għalhekk minn sena l-oħra qed ikollna ħafna iktar telefonati. Preżentazzjoni hija differenti. Il-maġġoranza tal-qniefet li jidħlu għandna li jkollhom bżonn għajnuna hija minħabba infezzjoni tal-ġilda li ġalhom jitilfu ix-xewk u s-suf. Illi once li qanfut tilef ix-xewk tilef il-metodu ta' difiża tiegħu. Allura dik imbagħad aħna nibdew treatments apposta kemm bħala banju medikat u anke treatment mal-ikel biex aħna nkunu nistgħu nfejqu dik l-infezzjoni. Ikollna wkoll speċjalment fi żmien tar-rebbija n-niefet li jidħlu minħabba li jkollhom streamer injuries, dak l-aġġeġġ mekkanizzat illi jaqtaw il-ħaxix bih, dak ikun għaddej veloċità vera qawwija. So kif inti laqat bħalma dan kif laqat sok qataw, jekk ħajolqot qanfut ħajamillu l-ħsara wkoll. Ikollna minnhom li jidħlu friski, dak li jkun induna mill-ewwel ċemplilna u l-ferida daħlet għada friska nadifa, hemmhekk tkun ħafna iktar faċli li aħna infejqu dak il-qanfut. Ikun hemm minnhom li dak li jkun jew ma jindunax, allura mbagħad aħna n-nies jindunaw ħafna iktar tard. Mhix impossibbli però mbagħad ħadd ikun ħafna iktar ħin biex inti tfejjaqa dik il-ferita, xi mbagħad ħajkollok id-dubbien li jkun bit fiha, jkollok il-maggots, allura ħadd ikun iktar fil-tul. Mbagħad ikollna l-babies illi ovvjament tibda bottle feeding, mbagħad bħal babies umani tagħmel il-weaning, meta inti mill-bottle feeding ħatibda bil-mod tintroduċi is-solids, però il-niefet kollha eventwalment sa żmien li aħna niġu biex nerġgħu nitilquhom lura fis-salvaġġ, inkunu kollha kemm huma x-xift jgħinihom minn ikel tal-qtates għal ikel naturali. Għax aħna mbagħad maħniex ħanitilquhom lura f'nofs it-triq, so ħanitilquhom lura fil-widien, ħanitilquhom lura fl-liqi, huwa importanti ħafna li jkunu tgħallmu u x-xiftjaw għall-ikel naturali tagħhom. U kif tinduna li qanfut ikun imweġġa? Hemm varji aspetti. Mela, aħna meta jċemplulna l-ewwel ma nsaqsu x'qed tara. Għandu x-xewk nieqes qed itsappab qed tara d-demm. F'dawk it-tlieta dejjem huma indikazzjonijiet illi qanfut għandu bżonn għajnuna. Jekk dak li jkun ċemplilna isma' il-kelb tiegħi qabdu fħalqu, ħaniġi niġbru, ħaniċċekkjah. Ġieli ma jkunx għamillu ħsara, però ġieli jkollna bżonn nibdew it-treatment. Ġieli ħassib qanfut barra matul il-ġurnata, il-qniefet huma notturni. Jekk qiegħed barra matul il-ġurnata, anke jekk ma jidher xejn minn barra, il-qanfut għandu bżonn għajnuna. Ġeneralment meta jkunu barra matul il-ġurnata jkollhom problema ta' taħnix illi jkun qed jagħmilhom uġieħ f'żaqhom, ikun qed jiddisturbhom ma jħallihom xorqdu so jkunu qishom imgerfxin. Forsi xi kumment konklusiv li se tgħidilna qabel ma nagħlqu? Qatt tgħidu dal-qanfut m'għandux bżonn għajnuna, dejjem ċemplulna,
aħna ħansaqsukom l-affarijiet, u mbagħad minn hemmhekk aħna mmexxu u nkunu sawtukom pariri jew niġu niġbruħna jew ngħidilkom isma' dak il-qanfut tar-rajt ħalluh fejnu. Grazzi ħafna Anġelik tal-inqat magħna u grazzi lkom tal-li segwejtu programm ieħor ta' Malti Kulturali. Aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Thank you.